L-Europarlamentari Liberali Ġermaniż Holger Kramer sostna l-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso ma missu qatt taċċetta l-kandidatura ta' Tonio Borg għal Kummissarju Ewropew. Sostna li Malta għandha tippreżenta lil kandidat ieħor jew inkella Barroso għandu jwaqqaf kollox minn issa qabel ma jinbeda l-proċess il-ġimgħa d-dieħla. L-Europarlamentari Kramer semma fost oħrajn l-involviment possibbli ta' Tonio Borg fil-każ taċ-ċittadini mill-Kazakistan Rakat Aliyev li ntbagħat 20 sena ħabs brabta maqtil ta' żewġ negozjanti u li iżda xorta nħarriġlu permess għal residenza permanenti f'Malta. L-Europarlamentari Ġermaniż insista li l-ewwel għandha tkun il-qorti li tiddeċiedi dwar dawn l-allegazzjonijiet. Fl-istess ħin Europarlamentari Liberali oħra din id-darba Svediża Cecilia Wikström iddeskrivit lil Tonio Borg bħala dinożawru għad-dinja moderna u qalet li liberali ser jivvotaw kontra tiegħu għaliex mhumiex komdi bih fi Brussell. Waqt li ddeskriviet in-nomina ta' Borg bħala skandlu, l-Europarlamentari żiedet illi temmen li Malta trid teħles minnu u ser tibagħtu Brussell. Hija żiedet li l-Unjoni Ewropea ma jistax ikollha kummissarju għas-saħħa li huwa kontra d-drittijiet tan-nisa u tal-omosessuali.